Waqt il-programm Ras Imbras, ftit jiem wara li l-Gvern qed jipprovdi insulin pumps b'xejn għal tfal taħt 18-il sena f'Malta u Għawdex, konsulenta tas-saħħa pubblika Dr. Amanda Buġejja qalet li r-reazzjoni ta' tfal u l-ġenituri qed tkun waħda pożittiva fosthom għaliex issa it-tfal jistgħu jmorru l-iskola mingħajr il-bżonn li jieħdu l-injections tal-insulina u ma jiċċaħdux aktar mill-attivitajiet u ħruġ ma' sħabhom tal-iskola. Tfal li kollhom id-diabetes type 1 li jgħixu biha, daw ikollhom jieħdu minn tal-inqas 4 injections kuljum biex jieħdu l-insulina. Permezz ta' dan l-apparat dan frankawha. Apparti minn hekk daw it-tfal, speċjalment qabel kellhom is-CGM, kienu jsibu problemi fl-iskejjel eżempju biex imorru outings, school outings, biex jitilgħu fuq il-van għax l-amministrazzjoni tal-iskola tibda tibża li daw ħajinżlilhom it-zokkor waqt li mhux qegħdin taħt il-ħarsien tagħhom. Spjegat kif minħabba li mhux kull tifel u tifla jafu jieħdu l-injection tal-insulina, dawn normalment joħduha qabel l-iskola u minħabba l-biża li jitla zokkor ħafna drabi kienu joqogħdu bil-ġuħ. Jekk dak li jkun ma jkollux it-zokkor ikkontrollat, kellna smajna anke b'każijiet fejn dan u ma jkunx jaf jieħu l-injection tal-insulina waħdu. Smajna anke b'każijiet fejn dan ma jkunx jista' jieħu lunch l-iskola. Joqgħod bil-ġuħ. Eżatti, tista' timmaġina tifel żgħir jew anke adult li qed tara sħabek qegħdin jieklu u inti waqt il-break ma tistax tiekol, tibqa' ffukat u konċentrat waqt il-lezzjoni. Permezz ta' dis-sistema dan qed jieħu l-insulina, il-parents minn fuq il-mobile qegħdin jaraw anke zokkor kif inhu. Fiċ-ċentru Ċensu Mowran f'Raħal Ġdid hemm klinika apposta l-insulin pumps biex tagħti għajnuna u servizz ta' 24 siegħa kuljum bit-telefon lil pazjenti biex iċemplu f'każ ta' diffikultà. Dr. Buġejja qalet li l-Gvern qed jippjana biex l-insulin pumps jiġu provduti wkoll lil 1580 adult li għandhom id-diabete tal-ewwel tip f'Malta u Għawdex għal aktar kontroll ta' zokkor u kwalità ta' ħajja aħjar. Dwar id-diabete tat-tieni tip, Dr. Buġejja qalet li f'Malta hawn b'kollox 45,200 li jikkontrollawha permezz ta' teħid ta' mediċina.